Il-ħadd filgħodu Robert Abela baqa' għaddej bil-kampanja ta' attakki kontra l-Partit Nazzjonalista u waqt li jinsab f'campaign mode qed jipprova jiżra narrattiva li l-Labor huwa underdog, narrattiva li issa l-Labor ilu għaddej biha għal dawn l-aħħar 13-il sena. Dan qalu l-mexxej Laborista Robert Abela nnifsu f'diskors ta' xejn aktar minn 20 minuta quddiem il-gażin tal-Labor f'Raħal ġdid. Minkejja li nibqgħu l-underdogs. Intant Abela reġa' nfexx f'attakk partiġjan fil-konfront tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch saħansitra anke meta bada jitkellem fuq il-konflitt internazzjonali, xi ħaġa li l-kap tal-Partit Nazzjonalista irrifjuta li jagħmel, speċjalment fuq kwistjoni hekk sensittiva bħalma his-sigurtà nazzjonali. Robert Abela jkun kostrett għal darb'oħra jbeżza b'diskors negattiv ta' attakk fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista u Alex Borch. Immaġinaw kieku bħalissa hemm Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Il-Partit ta' kontrina. Dik hija l-politika tagħhom? Dik hija l-politika tagħhom? Mhux biss tal-kastik imma tal-kattiverija. Is-salib jixtuh fuqkom. Apparti minn hekk Abela ma semma assolutament xejn rigward l-aħħar gidba li qal lill-pensjonanti meta fl-aħħar attività tal-Labor kien wieħed li ser ikunu eżentati mit-taxxa jekk għandhom dħul ieħor apart il-pensjoni illi ma gidba ħarġet biċ-ċar meta qal li l-pensjonanti li għandhom dħul addizzjonali bħal investimenti u kirjiet fost l-oħrajn ser ikunu eżenti mit-taxxa. Tantu hekk il-legal notice maħruġa mill-Gvern Laborista stess brabta ma' dan turi iswed fuq l-abjad illi dak illi qal Abela mhux minnu.